fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Ġorġa u Kelinu Zammit. Ħuti ejjew il-koll nħossu il-ferħ li aħna il-mistiedna mill-quwa mill-mulej għal din l-ikla li huwa ħejja għalina. Ejjew niftħu qalbna għalih biex il-kelma tiegħu tinżel verament fil-qalb tagħna u ddawwal il-ħajja tagħna. Fil-waqt li narfu għalhekk in-nuqqasijiet tagħna, fiduċjużi fil-mħabba tiegħu nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intibat lill-ibnek il-waħdini fid-dinja biex jeħles l-bnedmin mill-jasar ta' dnub. Atina il-grazzja u l-ħniena li bil-qima kollha qegħdin nistennew minnek ħalli naslu għal premju tal-ħelsien tas-sew. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Poplu ta' Sijon, int li tgħammar f'Ġerusalem, ma tibkix aktar, il-mulej ħenna għalik mal-ħoss tal-għajta tiegħek, malli jisimek jagħtik widen. Tassew li l-mulej jagħtik ħobs l-imrar u l-ilma tan-niket, iżda ma jinħebix iżjed minnek li mallem tiegħek. Għajnejk jaraw li mallem tiegħek, minn warajk jisimgħu widnejk kliem li jwissejk u jgħidlek. Din hi t-trek għaddi minna, sew jekk tikser lejn il-lemin, sew lejn ix-xelluk. U hu jibgħat ix-xita fuq il-miżruħ tiegħek u l-kamħ frott l-art ikun bnin u mimli. Dakinhar l-imrieħel tiegħek jiraw f'wesad kbar. Fir-raba il-gniedes u l-ħmier tax-xogħol jieklu alf immellaħ, imderri bil-midra u moddi mill-arbiel. U fuq kull muntanja kbira, fuq kull għolja wiekfa, ikun hemm xmajjar ta' ilma fjum il-ħerba l-kbira, fjum it-tiġrif tal-fortizzi. Id-dawl tal-kamar ikun jiddi bħad-dawl tax-xemx, u d-dawl tax-xemx jitkawwa 7 darbiet, dak sid-dawl ta' 7 ijiem. Dakinhar il-mulej idewwi l-ġrieħi tal-poplu tiegħu u fejjak id-benġil tas-swat tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih, Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Faħru l-mulej għax tajjeb li tanni lill-Alla tagħna, għax ħelu u xierak it-tifħir tiegħu, jibni l-Ġerusalem il-mulej, jiġma l-imxerdin ta' Iżrael flimkien. Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. U fejjak il-klub maqsuma u jorbot il-ġrieħi tagħhom u jott in-numru tal-kwiekeb kollha jsejħilhom bisimhom flimkien. Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Kbir Sidna il-mulej u ta' kawwa kbira, bla tarf id-den tiegħu, jerfa' l-imsejknin il-mulej u jniżżel sal-art il-ħżiena flimkien. Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej il-leġislatur tagħna, il-mulej is-sultan tagħna u li salvana. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien
Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra in-nies u tħassarhom għax kienu imdejqa u mitluqa bħal naġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela il-sejt il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Sejjaħ lejh 12 il-dixxiplu u tawhom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u fejqu kull xorta ta' Mart u kull min kien nieqes minn saħħtu u tawhom dawn l-ordnijiet: morru fittxu in-naġa li mitlufa tad-dar ta' Iżrael, intom u sejrin xandru u wejdu li jissaltna ta' Smewiet waslet, fejqu l-morda, qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjaten, b'xejn ħadtu u b'xejn għatu. Il-kelma tal-mulej. U tjeżjes, żmien tal-Avvent huwa żmien fejn aħna inħejju ruħna biex ruħna timtela bil-preżenza ta' Alla. Għaliex il-mulej mhuwiex ġej biex jerġa' jitwielet tarbija, imma ġej fostna biex lilna jimlina bil-preżenza tiegħu. U l-preżenza ta' Alla tidħol fina meta jiena u int bil-qawwa u bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu jiena inħalli l-kelma ta' Alla issir laħam ġo fija. Xi tfisser? Titlaħħam ġo fik il-kelma ta' Alla. Li dik il-kelma ma tibqax sempliċement kelma li inti smajt, imma ssir kelma li inti tgħix. Il-Vanġelu tal-lum jippreżentalna propju dan xejdilhom mari xandar l-Evanġelju tas-saltna. X'inhi din l-aħbar it-tajba? Il-kelma Evanġelju tfisser aħbar tajba. L-aħbar it-tajba hija propju din li l-mulej tant iħobb il-bniedem li ġej fostna biex ifejjaqna mill-mart tagħna. Ħażin għalina jekk aħna naqraw dan il-Vanġelu u nibqgħu naqraw biss b'mod litterali li beda jfittex u jfejjaq it-sopop, il-morda, il-dawk li ma jisimgħux, il-mejtin. Seħħew dawn il-mirakli u għadhom iseħħu illum, imma għadhom iseħħu miegħi. Għax forsi ħafna drabi jiena wkoll fil-ħajja tiegħi mejjed għall-kelma ta' Alla. Ħafna drabi wkoll jiena għami għall-preżenza ta' Alla. Ħafna drabi il-preżenza ta' Alla fil-persuni fil-bżonn. Ħafna drabi wkoll jiena trux u imbikkem għax minix kapaċi nisma' sew il-kelma ta' Alla u minix kapaċi inħoll fommi u nfaħħar lil Alla. Ejjew għalhekk aħna wkoll eżjes nixxenqu għall-preżenza ta' Alla. Ejjew ma nkunux bħal naċ li m'għandhomx raj, mifxulin, ma jafux fejn sejru. Ejjew nitlu biex nagħmlu parti minn din il-merħla li l-mulej għalija jagħti ħajtu, li l-mulej ifejjaq il-ġrieħi tagħha. Ejjew nitolbu l-mulej biex ikomplu jkunu tassew ir-raj tagħna. Ejjew aħna għalhekk niftħu qalbna u nisimgħu leħnu.
bil-wifqa. Il-Mulej Ġesu jistedinna biex nisru għaliex is-saltna ta' smewiet hija fil-qrib. Jew nitolbuh u ngħidulu Mulej tiġi s-saltna tiegħek. Mulej. Għal-aktar ħaddiema fil-ħsat tiegħek u għal-aktar fil-Ministeru tal-Kelma, tas-Sagramenti u tal-Karità nitolbu. Arflot tal-art biex inti tipprovdi lejxien u tibatilna x-xita f'waqta biex hekk artna ma tċaħħadniex mill-frott tagħha nitolbu. Nitolbu għal morda tagħna, dawk il-persuni li jħossuhom imwarbejn minn sija biex isibu il-faraġ bil-preżenza ta' Alla fil-qadi u fl-imħabba tagħna lejhom nitolbu. Għalina il-koll biex fuq l-eżempju ta' Omna Marija narfu nisimgħu u nilqgħu il-kelma u nħallu l-Ispirtu Santu jagħtiha l-ħajja f'ħajjitna nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' Mulej it-talbiet tal-poplu tiegħek u inżel biex tagħtih is-salvazzjoni u l-ferħ tal-miġja tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbu Mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla u bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li jissa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tas-sema, aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek
u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċitu, l-ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs u radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kun inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina
ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja atina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. jew iżjies fiskiet ta' qalbna. Nfaħru lill-Mulej għall-imħabba tiegħu lejna. U li jitħassarna kull meta jarana bħala laċ li m'għandhomx raj. U li jiġi biex iwaslilna l-kelma tiegħu. Għax il-kelma tiegħu tatina l-ħajja, il-kelma tiegħu turina it-triq tal-ħajja. Għalhekk ejjew fiskiet ta' qalbna nirringrazzjawh tal-li jogħġbu jiġi jżurna permezz ta' dan is-sagrament tal-Ewkaristija.
nitolbu. Nitolbu mlej il-ħnina tiegħek biex minn din l-għajnuna qaddisa li ħadna ninħelsu minn ħtijietna u nitħajjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu siedna. Minn ġdid infakkarkom fil-programm tal-Avvent kull nhar Terba u kull nhar ta' Sibt fit-8:15 jifieri nħeġġiġkom biex tiġu ftit qabel il-quddiesa ta' 8:30 propju qabel din il-quddiesa fil-kappella tal-Madonna ninġabru flimkien biex infaħru lill-Alla permezz tat-talba tas-salmi kull nhar Terba u kull nhar ta' Sibt. Imbagħad ma ninsewx dik is-siġra tal-karità li għandna fil-ġenb. Tolbukom hekk tieħdu waħda minn dawk l-istilel li hemm imdendlin magħha u fuqha hemm miktub x'għandkom iġġibu bħala ikel jew oġġetti għal ħasil, affarijiet bżonjużi biex dawn il-ħwejjeġ inqasmuhom lill-familji fil-bżonn. Barra minn hekk nhar it-30 ta' Diċembru is-Santwarju ta' Pinu sejjer joffri 100 ikla lil 100 persuna fil-bżonn. U għalhekk fejn dik is-siġra hemm ukoll il-qalb tal-karità fejn tistgħu tpoġġu l-offerta tagħkom għal din l-ikla. Tistgħu hekk min irid jgħid ħanħallas ikla l-persuna f'dan il-miliet. Hekk kull ikla qiegħda tiġi madwar 25 euro. Mhux bil-fors titfa' 25 euro, titfa' dak li inti tista'. Ma kemm hi sabiħa li fil-miliet naħsbu f'dawn il-persuni u nagħtuhom hekk ikla xierqa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.